Saftit ta' xurilu St. Joseph Ward 2 ta' residenza ta' San Vincenz de Paul kienet sala fi stat dilapitat, faċilitajiet tiġene minimi u b'estetika antika ħafna. Is-sala li tilqa' sa 43 anzjan ta' dipendenza għolja għandha b'kollox 11 kamra li issa għall-ewwel darba kollha għandhom il-faċilità tensuite. Min barra x-xogħol fuq l-infrastruttura ġiet installata wkoll amara dementia friendly biex bekk ir-residenti gawdu mill-ogħla standards. Fil-fatt, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Ġustin Karwana fissret kif il-5 swali ġodda li jagħmel il-Gvern f'din il-leġislatura il-koll joffru standards ogħla minn dawk stabbiliti fl-standards nazzjonali. Qed nagħmlu wkoll anke indaħlu proċeduri ġodda u anke qed nagħtu taħriġ il-ħaddiema tagħna biex hekk dak kollu li nagħmlu bħala proġetti ġodda ikollhom ukoll anke standard operational procedures li jkunu abbinati magħhom u bekk inkunu qed nagħtu servizz aħjar f'ambjenti ġodda però bi prattiċi wkoll iktar moderni u iktar adattati. Ix-xogħol fis-sala sewwa mal-440,000 euro. Ġustin Karwana saħqet li din l-ispiża kienet inqas milli wieħed jistenna minħabba l-użu tar-riżorsi interni tar-residenza. Għamilna programm ta' xogħlijiet li jrid isir b'time frames li huma stretti u qed nużaw il-ħaddiema tagħna. Jiġifieri allura qed inkunu f'pożizzjoni li nifrankaw binqas flus qed nagħmlu iktar xogħol. Il-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Josien Kutajjar saħqet li f'dawn l-aħħar 3 snin mal-200 resident gawdew minn ambjent rinovat fir-residenza u dan huwa frott il-ħidma ta' tim maqut u motivat bl-imħabba lejn l-anzjani. Ir-rinnovazzjoni ta' din is-sala huwa biss wieħed minn ta' proġetti investiment li qed isiru f'San Vincenz de Paul. S'issa nfetħu 11 day clinic ġdid, klinika dentali ġdida speċjalizzata fil-ġerjatrija u kif ukoll ċentru ta' taħriġ għal kura tal-anzjani ġdida fost oħrajn.